Permezz ta' kollaborazzjoni ta' taħriġ bejn Special Olympics Malta u l-Aġenzija Support ġew mħarġa 243 ħaddiem biex persuni b'diżabilità jagħmlu eżerċizzji fiċ-ċentri madwar pajjiżna. Il-President ta' Special Olympics Malta, Lidja Abela, qalet li l-kollaborazzjoni qed tħalli l-frott. Dawn iż-żewġ entitajiet għandhom għan komuni dik illi jgħinu lil persuni b'diżabilità jimxu l qudiem u jkunu aktar inklużi fis-soċjetà. Fejn Special Olympics qed tagħti t-taħriġ tagħha lil ħaddiema tal-Aġenzija Support u l-ħaddiema tal-Aġenzija Support b'impenn u b'dedikazzjoni ġew għal dan it-taħriġ li se jkunu qegħdin isarfuh fi frott favur persuni b'diżabilità. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Ruth Xiberras, spjegat kif dan it-taħriġ se jwassal biex dawn il-persuni jissieħbu fil-komunità tal-isport. Dan it-taħriġ huwa għal persuni li ma jistgħux jieħdu sehem fi Special Olympics minħabba in-natura ta' diżabilità tagħhom, jew għax ikollhom diffikultà f'mobilità jew inkella anke l-imħabba l-imġiba tagħhom ma tkunx tista' tħallihom jagħmlu dan. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Isport Clifton Grima li saħħu kif din il-kollaborazzjoni se jwassal biex dawn il-persuni ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Il-ħaddiema ingħataw ċertifikat ta' dan it-taħriġ speċjalizzat.